Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil reġa' kien żbaljat meta tkellem dwar l-Enemalta. Fil-Parlament, Busuttil qal li l-Gvern se jgħaddi 14 miljun euro bħala sussidju lill-Enemalta, iżda jirriżulta li dan mhu sussidju xejn. Il-Gvern spjega li l-allokazzjoni ta' 14 miljun euro lill-Enemalta hija parti minn direttiva tal-Unjoni Ewropea li titlob assigurazzjoni dwar il-provvista tal-elettriku. Il-Gvern spjega kif l-Enemalta hija obbligata li tilqa' kull eventwalità u jkollha kapaċità biex tipprovdi l-elettriku f'każ ta' ħsara fl-akbar magna tal-ġenerazzjoni tal-elettriku. Mis-sena d-dieħla dan se jkun l-interconnector. Il-Gvern spjega wkoll li kieku l-Gvern m'għamilx it-tibdiliet meħtieġa fil-prattiċi ta' kontabilta kien ikollu jħallas madwar 190 miljun euro fuq feed-in tariffs lill-Enemalta, dan sas-sena 2020. Id-dikjarazzjoni żbaljata ta' Simon Busuttil waslet fl-istess jum li l-Viċi Kap tiegħu Mario De Marco qal li dak li kien qed jgħid il-Partit Nazzjonalista fil-qasam tal-Enerġija kien mibni fuq guesswork. Jiena nista' biss nagħmel guesswork.